Il-vjolenza s-ser u l-vandalizmu saru l-ordni tal-ġurnata f'Paċeville u l-lokalitajiet tal-madwar, partikolarment fix-xhur tas-sajf. Fl-aħħar jiem kienu bosta residenti u l-ġenituri taż-żgħażagħ li jfrekwentaw dan il-post li kitbu fil-ġurnali biex jesprimu tħassib tagħhom dwar din is-sitwazzjoni. Il-Kunsill Lokali ta' Swieqi qal li lu snin jgħid li hemm bżonn preżenza akbar ta' pulizija f'Paċeville u fil-lokalitajiet tal-madwar. L-Alternattiva Demokratika wkoll esprimiet l-appoġġ tagħha għal dan l-appell u qalet li r-residenti ta' Swieqi għandhom id-dritt li jgħixu b'mod seren. Dawn l-appelli jingħaqdu ma' dawk li diġà saru mill-Partit Laburista u mill-Federazzjoni tal-Iskejjel tal-Ingliż. Għal dan il-għan twaqqaf ukoll grupp ta' azzjoni biex tiżdied is-sigurtà f'Paċeville, immexxi mill-avukat Anthony Farrugia wara li ibnu stess kien vittma ta' vjolenza fl-istess lokalità. Madankollu s'issa l-Gvern mu juri l-ebda intenzjoni li jirrimedja s-sitwazzjoni bil-Ministru Carmine Bonnici jiddefendi l-korp tal-Pulizija u jgħid li dejjem ipprova joħloq bilanċ biex Malta ma tispiċċax stat pulizjesk.